Għedin live minn One Complex fil-Marsa jena Karl Stanju Navarra u għawek jirritorna Pjazza edizzjoni sajf. Tlara direttur. Nżemilkom iżis telespettaturi nilqakom għal-edizzjoni ġdida Pjazza Sajf, edna li konna se neħdu pawza għal-staġun tas sajf. Iżda ċirkostanzi talbu li l-pubbliku talab li jsir dan il-programm li jkompli. Grazzi kull l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista illi semma lilkom li rittu dan il-programm, u ovvjament wieħed ma jistax ma jikkommentax ukoll dwar situazzjoni politika fil-pajjiż, speċjalment għal dak li qed jiġri fejn dan il-Partit Nazzjonalista. Però illum ħanibdew din l-edizzjoni speċjali tas-sajf ta' Pjazza b'missieden partikolari, il-Prim Ministru Mexej Laburista, Dr. Robert Abela. Nsellimlek, Prim Ministru. Nsellimlek, Karl, nsellem lil kull min qed isegwina. Illum ħanpoġġi ħdejk. Differenti minn tas-soltu, għandna ħafna temi, s-sajf huwa dak li huwa, il-gvern tiegħek sfida wara l-oħra. Ħanibdew bit-tema tal-immigrazzjoni, għal darba qegħdin fit-tema tas-sajf. Ħafna nies qed jikkummentaw u jgħidu għalfejn indaħluhom l-immigranti bid-dubda jien kemm ikunu aġġornati fuq ċerti realtajiet ċe ħarsu lejn l-aħbarijiet Taljani jaraw Lampedusa qiegħda tfur. Gvern Taljani ddikjara emerġenza, Malta wkoll mhijiex inqas minn din ir-realtà li qegħdin niffaċċjaw. Hemm soluzzjoni, Prim Ministru? Karl, jiena għalhekk qiegħed hawnhekk ukoll għaliex sensittiv għall-karba tan-nies, smajt lin-nies jitkellmu u rrid inkun jien li nagħti r-risposti. U r-risposti qegħdin hemmhekk, soluzzjoni għal problema sħiħa ma hemmx. Ħankun onest fuq din il-kwistjoni kif dejjem kont fuq kull tema f'dawn l-aħħar 7 xhur u hekk beħsibni nibqa' nkun. Nippreferi nkun onest u forsi ma nintoġobx dejjem milli ngħid xi ħaġa li ma tkunx il-verità sħiħa. Dak huwa d-dover li għandi lejn in-nies, hija lajta li bija ġejt f'dat biex inkun Prim Ministru ta' dan il-pajjiż u beħsibni li sal-aħħar tal-mandat li jibqa' jagħtini l-poplu nibqa' nkun dejjem veritier f'dak illi ngħid. Din mhijiex problema illi l-ewwel sena li qed inħabtu ruħna magħha. Tinħass iktar din is-sena mhux fin-numru għax jiena nistieden il-kulħadd tiħares lejn in-numri anke jekk inħarsu lejn in-numri tas-sena li għaddiet bil-ħidma li għamilna. U mhux ħidma faċli, nfakkar anke l-Libja morna aħna fl-eqqel tal-pandemija, morna l-Libja ħenżon, mort jien flimkien mal-bqija tat-tim tiegħi biex nirrinfaċċaw din il-problema li antiċipajnija ġejja għall-Lulju f'Lulju ta' kull sena, f'Awwissu ta' kull sena, ikollok żieda influss ta' immigrazzjoni u rajnija ġejja. Dis-sena kienet iktar komplikata minħabba il-kwistjoni ta' Covid. U allura kellek dawn iż-żewġ kwistjonijiet sensittivi għan-nies, sensittivi għalija, jiena inħossom dan iż-żewġ problemi kif iħossuhom in-nies għax jgħid viċin in-nies, u allura antiċipajna u morna ħdibna. U nistieden li kulħadd iħares lejn l-istatistika ta' numri li din is-sena l-influss minn Marzu sal-lum huwa inqas minn dak li kien qabel. Imma din mhix skuża. Ju minn xi hawnhekk biex ngħid aħna konna aħjar minn ta' qabel, assolutament le. Għal kull persuna li tidħol nifhem li n-nies ikunu concerned, jien bħalhom concerned ħafna b'din is-sitwazzjoni. Però irrid ngħid ukoll illi jintħalt f'din il-kariga f'Jannar ta' din is-sena. Il-liġijiet internazzjonali li bihom huwa marbut pajjiżna ma ħloqthomx jien minn Jannar sal-lum, ma ħoloqhomx il-gvern immexxi minn imma dal-gvern daħal f'sett ta' liġijiet li bihom huwa marbut il-pajjiż illi llum għandna għażla. Jew ħanejdu maħniex se nobdu l-liġijiet u nsiru pajjiż li jikser il-liġijiet internazzjonali li jimbagħad il-konsegwenzi u nafuhom x'inhu mal-konsegwenzi fil-mument li xi ħadd aħna ħadna nfakkar azzjoni li ma kienx waħda faċli fejn tidħol l-immigrazzjoni. Wet nagħmel referenza għall-episodju magħruf bħal ta' Dar el Salam fl-Easter illi għadda. Fejn nafu li l-brigadier, il-membri tal-Forzi Armati tagħna u jien fil-moment illi ħadna d-diklazzjoni dakinhar spiċċajna taħt inkjesta maġisterjali. Dan meta waqqaftu milli jitlu? Waqqafna u kien hemm il-private vessel li ħadet l-immigranti lura lejn il-Libja. Issa tgħidli qed tibża, ngħidlek m'iniex qed nibża, imma tinħalli l-buon sens illi jmexxi. Irrid inkun raġonevoli għax naf illi l-pajjiż ma jaffordjax illi ta' kuljum ikollu Prim Ministru, Brigadier u membri tal-Forzi Armati taħt inkjesta u għandna din l-għażla qudiemna fil-mument illi jien, il-brigadier, jew xi ħadd ieħor jieħu deċiżjoni li ma tkunx konformi mal-liġijiet internazzjonali, kif ukoll mat trattati illi aħna marbutin bihom li
ma vvintajthomx jien imma ewritthom minn ħadd ieħor. U tajjeb illi nfakru dan il-punt, ewritnihom minn ħadd ieħor. F'dak il-moment li aħna niddeċiedu li nkunu pajjiż li niksru il-liġijiet internazzjonali, allura hemm il-konsegwenzi fuq il-pajjiż, hemm il-konsegwenzi fuq il-membri tal-Forzi Armati tagħna, hemm ukoll il-konsegwenza illi jekk issir inkjesta u xi ħadd jinstab li kiser il-liġijiet, hemmhekk ikun ifisser li jittieħdu proċeduri kriminali u allura jkollok sitwazzjoni ta' Prim Ministru ta' pajjiż bi proċeduri kriminali kontra tiegħu. Ippruvajt ukoll li biżura tal-gvern tiegħek li tżomm għal ċertu numru ta' jiem lill-immigranti fuq dajjes privati. Aħna, Karl, għamilna għadnet namlu u se nkomplu nintensifikaw il-ħidma tagħna għaliex dak kollu li għadd xorta ma jiġġustifika xejn. Jiena nibqa' ngħid illi ħdimna imma tfadal ħafna iżjed xi nagħmlu. Fost oħrajn, semmejna ħamilna l-eżerċizzju fejn kellek numru ta' dajjes privati li kienu fl-eqqel tal-pandemija biex nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti Wawċi, kienu qegħdin iżommu numru ta' immigranti fuqhom, nafu l-attakki li kellna fuq pajjiżna, nafu l-attakki li kellna lokalment, għax tajjeb illi ngħidu, aħna nagħmlu minn kollox, u mbagħad għandek esponenti lokali li jippruvaw ikissru dak kollu li għandna. Ġifieri dan huwa il-kuntest li għandna f'pajjiżna forsi differenti minn kull pajjiż ieħor, fejn aħna nagħmlu minn kollox biex niġġieldu din il-problema tant sensittiva għall-poplu Malti Wawċi. U bir-raġuni hija kwistjoni sensittiva. Imma ħadd ieħor ma kull ħaġa li nagħmlu jipprovajtina gambetta. Nerġa' mmur fuq l-inkjesta x'dik kienet l-ikbar Istess nies. li fl-eqqel ta' pandemija inti tagħmlilna attakkazzjoni daqstant ħażina u kienet azzjoni illi kienet waħda ħażina fil-konfront ta' gvern għax ipparalizzat il-ħidma tagħna. U ikkondizzjonat il-ħidma tagħna llum b'mod illi nixtieq nagħmel iżjed, nixtieq illi nagħmlu iżjed, imma nafu li fil-mument li aħna ħanamlu dak il-pass iżjed se jkollna din riperkussjoni ta' inkjesti maġisterjali ta' proċeduri kriminali, sa tgħid li tibżam il-proċeduri kriminali, ngħidlek illi s-sitwazzjoni ta' Prim Ministru li jkun qed jirrinfaċċja proċeduri kriminali. Tkun skuża perfetta wkoll. Tkun mbagħad Skuża fil-mument li perfetta. tingħalaq l-inkjesta u jinbdew proċeduri kriminali fuq Prim Ministru jew fuq Brigadier, l-ajta mbagħad taf se tkun tittirrasu. Mhux hekk. Nafhom dawn nies biżejjed. Iktar mhux mhijiex dik li tinkwetani jiena. Li tinkwetani hija l-ikbar problema però hija meta inti tiġi biex tieħu id-deċiżjoni liebsa. U x'inhi d-deċiżjoni liebsa? Meta inti jkollok fil-weekend bil-lejl il-brigadier u l-Ministru tal-Intern jagħtuk stampa tas-sitwazzjoni u tittieħu deċiżjoni. Fuq naħa hemm dajsa nieżla qed tereq b'numru ta' immigranti fuqha. Għandek tfal, għandek nisa, għandek adulti. L-għażla tkun jew tħallihom jerqu jew tagħti s-salvataġġ. Qed nagħmlu minn kollox biex kull dajsa li tkun ġejja lejn Malta u nistgħu nassigurak illi jkun hemm għexieren kbar ta' dajjes li ġejjin lejn Malta ma jidħlux lejn l-ibħra Maltin. U qed nagħmlu minn kollox. Kieku mhux qed nagħmlu minn kollox, ħares lejn in-numri li qed jidħlu Lampedusa. Inħarsu lura lejn in-numri li qed imorru l-Libja. Dan qed nitkellmu aħna eluf kbar ikkumparati ma' numru mhux se ngħid ftit, għax wieħed ikun ħafna. Ma meta tagħmel il-paragun ta' x'qed imur lura lejn il-Libja u mhux qed imorru waħedhom lura n-nies lejn il-Libja. X'qed imur lejn Lampedusa u x'qed jiġi Malta. Tara kontrast enormi. Ġifieri n-numri ta' x'qed imur lura lejn Lampedusa fejn ta' pajjiżna huwa żgħir. Ġifieri qed nagħmlu u aktar milli qed nagħmlu minn kollox, imma ikollok dak ċirkostanzi ta' dajjes u dawk li qed jinkwetaw lill-poplu tagħna jinkwetaw lili wkoll fejn inti tiġi f'dis sitwazzjoni l-għażla. Għażla bejn tħalli 70 persuna, 60 persuna, jerqu u m'hemmx għażla għax jekk inti qed 50 mil barra minn Malta. Ħatereq. Mela hemmhekk hija l-għażla li tħalli n-nies jerqu u mbagħad naturalment tkun responsabbli għal qtil volontarju, involontarju, ksur ta' regolamenti oħrajn, ksur ta' liġijiet, tħallihom jinżlu u tgħix dik il-kuxjenza li ħallejt numru ta' nies u jixin in-nazzjonalità tagħhom. Jerqu jew tagħti f'dak ċirkostanzi estremi is-salvataġġ. Però senti semmejt il-trattati internazzjonali, però f'dan kollu jiċċentra wkoll is-Solidarjetà Ewropea li s'issa poplu Malti u anki l-Italja għadha ma rax minn tal-Unjoni Ewropea li nitkellmu dwar il-Stati membri. Ekku, solidarjetà limitata ħafna. Nista' nassigura lil kulħadd illi
did-diċerija illi aħna rnexxielna nġibu pakket finanzjarju mingħand l-Ewropa bla preċedent b'xi kundizzjoni li ndaħlu l-immigranti mhijiex assolutament minna. Nifhem li hemm min qed jgħaddi dak l-argument għaliex ma jiflaħx li aħna rnexxielna ninnegozjaw pakket finanzjarju daqstan tajjeb għal pajjiżna. Imma li inti tgħid li kienet marbuta ma' xi agreement li ndaħlu aktar immigranti assolutament mhux minnu nixħdu mod kategoriku l-pożizzjoni tiegħi hija waħda ċara. Illi immigranti jidħlu biss meta inti għandek din id-deċiżjoni diffiċli bejn li tħalli in-nies jerqu, li tħalli in-nies imutu jew illi ssalvhom. Hemmhekk għalija l-għażla mhux għax nispiċċa f'ġuri fuq qtil u mhux qtil, l-għażla tal-kuxjenza hija waħda ċara. U naħseb il-poplu Malti għandu jkun warajja u nitlob illi l-poplu f'din il-parti ikun warajja, nifhem loġiq, nifhem is-sentiment, nifhem l-hemm nies imweġġajn, anke jien imweġġa, imma f'din il-parti fejn aħna għandna din id-diffikultà ta' għażla bejn ħajja jew mewt, ejja ngħidu li l-ħajja għandha tirbaħ. Min hemm imma mbagħad irridu nkomplu naħdmu fuq aktar rilokazzjonijiet, fuq metodi ta' kif inqas dajjes jersqu lejn xtutna, kif inqas dajjes isibu ruħhom f'diffikultà ta' qarqa, imma li ngħidu sa jekk tgħidli din hija xi ħaġa li inti tista' ssolviha kompletament, ngħidlek ma solviha ħadd. Dan huwa kontinent li qed jinbotta l fuq. Jekk se nkun veritier se ngħid li soluzzjoni sħiħa għal din il-problema pajjiżna mhux se jsib qatt li tista' ittaffi u tnaqqas. Imma mbagħad għandek realtajiet oħra. Ir-realtajiet partikolari ta' din is-sena jiena dejjem naħseb is-sena 2020. Se niġu għall-kwistjoni tal-Covid. Prim-Ministru hu paċenzja ħannifqu għal ftit momenti ta' nagħmlu l-argument. Se niġu lura għaliex ovvjament l-immigrazzjoni l-Covid huma l-attwalità proprju ta' dan il-mument. Tuna ftit minuti, niġu lura minn hawn ftit ieħor. Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar. Lourdes Opticians, Nasher Road San Juan. Tobba tal-għajnejn kull jum u jekk torna nuċċali ma tħallas tal-vista. Għall-appuntament ċempel 21381226. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew nkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna mudelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. OSS dejjem speċjalizzaw f'prodotti komdi għas-saħħa tiegħek. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali, bil-latex memory u water gel toppers fuq iż-żewġ naħat. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. ċempel issa fuq 21347-122 għal Malta, 21561-742 għal Għawdex. See you at OSS. Bye! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. Merba l-ura din segwi s-sattini parti tal-program Pjazza maħna għal-darbohra l-Mistedin Speċjali il-Prim-Ministru Meċej Laburista Robert Abela, rrit nfakkar u kol, nsellem li semmija li din seguna permess ta' One Radio, anki permess ta' Facebook Live, nsellem u kol il-daw kol naqdu maħna permess tal-Facebook Live minn diversi pajizi madwar id-dinja li jett nirċivi messagġi minn New Zealand, l-Australia, l-Kanada, l-Ingilterra, insomma pajizi mifruxin madwar id-dinja kollha id-dinja saret villaġġ żgħir u kollha tisegwi permess tal-Facebook. Prim-Ministru, konti tissemmi sena 2020 li sena partikolari, sena inkredibbli għalik li ħadd il-ġurament f'Jannar li għadda mal-ewwel ġejt iffaċċjat problemi migrazzjoni, il-COVID-19. X'iktar għandu jinqala? Jinqala x'inqala se nkunu qegħdin hemmhekk biex nagħtu soluzzjonijiet għalih. Għalhekk ġejna fdati mill-poplu, għalhekk aħna l-gvern naturali tal-Maltin u l-Awċin, għaliex mhux gvern illi kapaċi jaħdem meta l-affarijiet ikunu sejrin tajjeb. Dan huwa gvern li llum bil-provi wara li meta l-affarijiet kienu sejrin tajjeb
kien ġab is-suċċess għal pajjiż, imma huwa gvern ukoll li fil-mument li l-affarijiet huma diffiċli, wara kemm huwa reżiljenti, kemm huwa b'saħħtu, kemm huwa viċin in-nies għax fl-aħħar mill-aħħar jiena naf bħal-issem dilajta nagħmlu protesta, nagħmlu petizzjoni fuq l-immigranti, il-protesta ssir kieku jien minix qed naqbel ma dak li jgħidu n-nies. Tik nifhimha kieku n-nies jitkellmu jgħidu l-gvern mhuwiex qed jirrifletti l-ħsibijiet tagħna. Jiena l-ħsibijiet tiegħi huma dawk tan-nies mod ġenerali. Jiġifieri dak is-sentiment li għandhom in-nies huwa s-sentiment tiegħi. Li qed ngħid imma huwa li għandek daw il-limitazzjonijiet, daw l-obbligi illi rridu nibqgħu niġġieldu l-problema. Nagħmlu dak mhux dak kollu li sar fil-passat, ħafna u ħafna iżjed. U f'da 7 xhur għamilna ħafna iżjed, imma rridu nagħmlu iżjed. Nifhmu li hemm dawn ir-restrizzjonijiet, dawn l-obbligi internazzjonali, dawn it-trattati, imma xorta rridu nibqgħu sensittivi lejn in-nies biex dil problema tant xkejkna fuq Malta. Sigurtà fl-aħħar Hija kwistjoni ta' sigurtà. U mbagħad għandek dal-kuntest partikolari tal-Covid li ġab pressjonijiet addizzjonali li l-ġustizzja tagħha semmejt lis-Solidarjetà Ewropea. Ħanajdlek fejn tas-Solidarjetà Ewropea li ma jiġi ħadd isalva ħlief Italjani li għandhom problema ħafna u ħafna kbar minn tagħna. Imma mbagħad l-awtoritajiet Ewropej li dak il-persuni li jkollhom il-Covid minn dak li nkunu salvajn aħna u li kieku għalihom ħallewhom jerqu, għax dan jgħaddu bl-ajruplan minn fuqhom u jħalluhom jerqu għalihom. Aħna li nkunu salvajnihom, mbagħad jgħidulna massa dawk il-pożittivi jiżdiedu mal-istatistika tagħkom għal finijiet biex niddeċiedu jekk intomx pajjiż sejf jew le għat-turiżmu. Dik hija solidarjetà. Dik hija solidarjetà. Issa lokalment jużawha kontrina. Hawnhekk meta aħna għadna ħamlu statistika li tgħidlek dak li mhumiex immigranti u dawk li huma immigranti regolari. Ma ħbejniex numri, għadna n-numri fattwali ma meta noħorġu dik it-tejbil tant huma persuni li jinsabu fil-komunità, l-oħrajn li huma iżolati għalihom waħedhom l-immigranti regolari. Daw iżolati. Mara pandemonju qam għax aħna qed nagħmlu dik id-distinzjoni għax imbagħad għandek oħra li għandek min f'dal-mument min qed jieħu pjaċir blawċ. Għax qed jaraw l-ekonomija tirkupra, t-turiżmu jiżdied ġurnata wara ġurnata, in-negozji tagħna qed jirpiljaw. Allura qed jaraw x'jivvintaw biex jikissru l-ħidma tal-gvern. U rajna x'pandemonju qam għax aħna qed nagħmlu daż-żewġ figuri separati ma ħbejniex numru qed ngħidu l-istatistika xorta waħda mod uffiċjali. Imma mbagħad is-Solidarjetà Ewropea in-numri iżiduhom flimkien u jgħidulna x'intom mela l-għażla x'qed tgħidulna tgħidulna nħallu n-nies jerqu kif qed tagħmlu intom għax l-Unjoni Ewropea u sħabna barranin ukoll kulħadd jitkellem fuq is-solidarjetà. Meta niġu għal din il-kwistjoni, is-solidarjetà bil-kelma hemmhekk qiegħda, bil-fatti hemmhekk fejn aħna rridu nuru li bħala pajjiż ogħla minn hekk. Aħna xorta nibqgħu nippritkaw fuq il-valur li ma jintilfux ħajjiet. Imma mbagħad se ninsistu fuq il-prinċipju tas-solidarjetà ukoll. Imma biex dan qed ngħidu dan kollu biex nispjega kemm hija komplessa s-sitwazzjoni u li aħna bħala pajjiż żgħir il-problema tinħass aktar u aktar. Imma dawn huma realtajiet. Dawn huma realtajiet li għandna qudiemna. Issa, semmejna il-Covid, ma nistax ma nisemmuhiex ovvjament. Inti semmejt li l-ekonomija tagħna bdiet tirpilja, li rġajna ftaħna, eċetera, u kellna l-inċident ta' dan il-parti ġir-lokanda partikolari fejn kien hemm l-imxija reġgħet ollit in-numri milli konna. Ma naqbilx miegħek. In-numri prinċipalment telgħu minħabba li aħna salvajna l-immigranti. Forsi nistema mhux popolari ma rrid inkun fatwali. Jiġifieri aħna llum għandna kważi n-nofs ta' persuni li huma pożittivi għal Covid li ftit inqas żgħira minn nofs huma immigranti irregolari. Tajjeb illi ngħid li dawn mhumiex fil-komunità, jiġifieri qegħdin f'iżolament f'postijiet li huma imsakrin. Jiġifieri ma hemm ebda sogru li dawn il-persuni se jiġu f'kuntatt mal-bqija tal-komunità. Dan importanti li ngħidu u narġa' ngħidu dan il-punt. Mhux ġustifikazzjoni xorta waħda ma tajjeb illi ngħidu li fil-waqt li salvajna l-ħajja rajna li ma nipperikolawx u mbagħad jew ma nagħmlux ħsara fis-saħħa tal-Maltin, tal-Awċin u tat-turisti li daħlu f'pajjiżna b'mod regolari. Di distinzjoni li hija ċara. Għall-bqija tal-każijiet. Fatwalment kellna żieda fin-numri kif kellu kull pajjiż madwar id-dinja. Mela, Lulju, lejn l-aħħar ta' Lulju, bidu ta' wissu qed naraw li kellek numru żieda fil-każijiet ta' infezzjonijiet across the board. Mhux xi ħaġa limitata għal Malta jew għax pajjiżna ma ħa deċiżjonijiet li ma kellux joħodhom. Ma ninsewx ukoll li aħna dejjem żammejna dal-bilanċ tant importanti bejn il-ħajja, li nsalvaw il-ħajja, dik l-ewwel priorità, imma mbagħad jien għandi t-tieni obbligu illi rrid insalva l-għajxien tal-Maltin
u lawċin. Dik hija responsabilità enormi. U għalhekk il-problema jiena, s-sitwazzjoni li rrid nara b'mod holistiku. Ma nistax nara minn kompartiment wieħed, irid nara b'mod holistiku. U ngħid li minn di problema komplessa, mhux ta' Malta tad-dinja, kif jien ser nexxi li noħloq l-aqwa soluzzjoni li żżomm da' żewġ prinċipji tant importanti, il-ħajja u l-għajxin tal-Maltin u l-għawċin, the lives and livelihoods. Hemm għandu l-vantaġġ li jipproteġi biss the lives. Jien irid nipproteġi the lives and the livelihoods. Għandek is-settur tat-turiżmu. U għalhekk li kull deċiżjoni li ħadna kuxjenza safja ħadnija biex nipproteġu iż-żewġ affarijiet daw iż-żewġ punti li semmejt, il-ħajja u l-għajxin tan-nies tagħna. Kruċjali imma, illi fil-waqt li għandek min qed jifraħ għax żdidu n-numri u se narġgħu mmorru ma morna qatt lockdown fl-eqqel ta' pandemija madwar id-dinja se mmorru lockdown issa, li rridu nibqgħu prudenti, nibqgħu viġilanti, insegwu l-istruzzjonijiet kollha li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa, imma ma nallarmawx. Ejja nkunu fatwali, ejja ngħidu illi fil-waqt li kellna żieda fin-numru ta' infezzjonijiet, il-persuni li huma infettati għandhom jew bla sintomi, jew b'sintomi ħfief. Ejja ngħidu għadin. Għaliex aħna fl-aħħar mill-aħħar irridu ngħixu l-attwalità tal-lum, irridu naċċettaw ukoll illi din hija sitwazzjoni li żgur sakemm ikollna l-vaċċin u nittamaw li l-vaċċin ma jkunx magħna fit-tul ma jkun magħna fil-qrib, irridu nitalmu ngħixu biha. L-alternattiva li s-sakkar pajjiż hija xi ħaġa li kulħadd qed jaqbel li ma tistax issir. Għaliex jekk jiġri hekk ikollok kollass ekonomiku għal xi ma rridx li jkollna kollass ekonomiku kalla. Għaliex irid nara fost oħrajn illi l-proġetti ta' saħħa li għandna biex inkomplu nsaħħu s-settur tas-saħħa f'pajjiżna, biex inkomplu ninvestu fis-saħħa tan-nies f'aktar faċilitajiet tal-kura tal-poplu tagħna, inkunu nistgħu nagħmluhom. U ma jistax ikollok inti is-saħħa mingħajr l-ekonomija u ma jistax ikollok l-ekonomija mingħajr is-saħħa. Dan huwa l-bilanċ il wieħed irid jilħaq. U iva, għalhekk ngħid li s-sitwazzjoni minkejja li kellna żieda fin-numru hija kompletament taħt kontroll. Ma ninsewx ukoll il-prinċipji li dejjem tkellimna dwarhom minn Marzu li għadda. Aħna rridu naraw illi ikollna sitwazzjoni fejn ma jkollniex mortalità jew rata ta' mortalità baxxa ħafna f'pajjiżna, mhux talli m'għandniex mortalitajiet, talli wkoll il-persuni li qed ikollhom sintomi serji mhumiex qegħdin hemmhekk. U nitqgħu nittamaw li tibqek is-sitwazzjoni, ma l-iktar punt importanti li dejjem għadna, qatt m'għadna li nistgħu aħna immorru għal sitwazzjoni li ma jkollniex persuni infettati fil-pajjiż, tkun qed tgħid xi ħaġa li ma tagħmel ebda sens. Għaliex rridu nitalmu ngħixu bil-virus madwarna. Dik waħda. Imma jekk ħanajdu hekk li ma jkollniex persuni infettati f'pajjiżna rridu ngħidu nagħlqu l-portijiet kollha nerġgħu nagħlqu l-ajruport u ngħixu f'Babil għalina. Xi ħaġa li nafu li ma tistax issir. Mela allura s-sitwazzjoni tibqa' dik li dejjem l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, il-Deputat Prim Ministru Chris Fern, Professur Charmaine Gauci, il-Charles Malia Zoppardi li jmexxi l-infectious diseases unit dejjem qalulna li aħna ma jkollniex sitwazzjoni li l-faċilitajiet mediċi tagħna ma jistgħux ilaħqu mal-każijiet. Tajjeb illi ngħidu li aħna l-faċilitajiet kollha li aħna ħloqna l-COVID mhumiex qed jiġu użati. Jew qed jiġu użati ftit li xejn. Jiġifieri dak it-test tant importanti qed ngħadduh with flying colours. Konna prudenti illi fil-waqt li pajjiżi oħra wara Mejju, Ġunju żarmaw il-faċilitajiet li kienu ħolqu għal-COVID. Aħna ħadna deċiżjoni bħala kabinett illi l-faċilitajiet kollha s-sodot addizzjonali l-apparat ma nneħħuhomx imma nħalluhom hemmhekk għal dak li jista' jinqala. Wa dawk il-faċilitajiet għadhom hemmhekk, nieħu pjaċir li jibqgħu ma kif inhom llum mhux użati imma qegħdin hemmhekk. U allura t-test li aħna tirnexxilna inżommu l-faċilitajiet tagħna li jistgħu ilaħqu għal kull eventwalità. Hemmhekk allura mixin fit-tajjeb, nibqgħu mixin kif aħna illi tinżamm il-prudenza, imma iva jkolli ngħid ukoll li qegħdin nimmaniġjaw is-sitwazzjoni b'mod tajjeb ħafna u hekk irridu nibqgħu naħdmu. Imma mhux tbeżza, mhux tallarma, mhux ngħidu dak ma jsirx, jekk massivent. Jekk massivent qed naraw li huwa sogru inaċċettabbli ma jsirx il-massivent. U m'għandix diffikultà illi d-deċiżjonijiet li huma meħtieġa jittieħdu kollha. Għaliex l-ewwel priorità tibqa' s-saħħa tal-Maltin u li jkollna ekonomija li tibqa' waħda robusta. Imma ma morrux ejja naqblu f'dan il-mument. Illi għandna sitwazzjoni ta' interess nazzjonali, illi mhux il-mument li wieħed jipprova jiskorja goals politiċi. Dak jilħaq jiġi fadal sentejn,
inqas l-elezzjoni ġenerali, jilħqu jiġu l-momenti fej nagħtu l-battuti lill politiċi lil xulxin. Mhux dan il-moment, dan huwa moment fejn għandha tirbaħ l-għaqda nazzjonali, mhux moment li nippruvaw u hemm jiddispjaċini ngħid, jiddispjaċini ħafna ngħid. Illi hemm min qed jara f'dan il-moment sensittiv opportunità u mhux ftit, hemm ftit mifruxin imma. Illi qegħdin jippruvaw qed jgħidu dan hu l-mument illi aħna nistgħu nimbuttaw il-gvern illi nġibuh f'kantuniera, ikollu jieħu deċiżjonijiet li jidhru li biex jipproteġi s-saħħa, nuħduh f'dik it-triq. Imma fil-verità iġib paraliżi fl-ekonomija, dik il-paraliżi tinħass ftit ta' ġimgħat oħra, ftit ta' xhur oħra, u mbagħad hemmhekk fejn għatu d-daqqa lill-gvern. Sa dakinhar ikonna l-vaċċin, allura mbagħad il-kwistjoni medika żgur li tkun għaddiet u nsejniha warajna, u mbagħad tituk id-daqqa ekonomika. Jien għandi responsabilità u n-nies qed tifhimni fiha din li ma nħallix lil ħadd joħodna f'din id-direzzjoni. Nerfa' fuq ir-responsabilità li nibqgħu nieħdu deċiżjonijiet li huma tajbin mill-livell mediku, tajbin mill-livell ekonomiku, fuq kollox imma li nippreservaw il-kwalità tal-ħajja tan-nies lil dik il-persuna li għandha pjanijiet biex tagħmel it-tiġ tagħha. Kun hemm il-prekawzjonijiet imma għaliex inċaħdu lin-nies minn din l-opportunità meta qed naraw li fuq livell mediku qed nikkontrollaw is-sitwazzjoni b'mod daqstan tajjeb. U iva, hija realtà li sakemm ikollna l-vaċċin irridu ngħixu biha u f'daw l-aħħar ġimgħat u rejna kemm aħna kapaċi ngħixu biha. Għaliex minkejja ftaħna l-ajruport, ftaħna l-portijiet tagħna u araw m'għandniex każijiet ta' persuni li huma morta b'mod serju. Ejja nagħmlu l-albu kollu biex inżommu s-sitwazzjoni. Stalina wkoll li jridu prekawzjonijiet u responsabbiltajiet tagħna bħala ċittadini hemm barra. Illum li tieħu l-prekawzjonijiet saret kważi l-iktar ħaġa naturali li inti tilbes maskla fejn hemm bżonn tilbes maskla. Saret l-iktar ħaġa naturali. Għaliex le? U hekk irridu nibqgħu mhux imma li tmur festriem illi tkisser dak kollu li bnejna flimkien. Prim Ministru, ħan interrompik għal darba oħra biex imorru għal-moment ieħor ta' pubbliċità, kont se nagħmel il-kommentarju politiku mela sar għalih għall-programm ieħor għaliex interessanti ħafna din id-diskussjoni għaliex ovvjament marbuta ma' dan l-għajxin tal-poplu Malti hemm l-impjiegi fin-nofs. Ibqa' magħna, Sinjuri. Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar. Lourdes Opticians, Nasher Road San Juan. Tobba tal-għajnejn kull jum u jekk torna nuċċali ma tħallas tal-vista. Għall-appuntament ċempel 21381226. Venket huwa l-cat litter ideali għal qattus tiegħek għax jitfa' riħat fuq ta' terra, pajn jew lavender u għalhekk iżommlok id-dar ħilsa mir-riħa tal-ħmix tal-annimali. Huwa wkoll prodott ekonomiku għax tarmi biss il-parti li titħammeġ u l-kumplament jibqa' tajjeb. Il-cat litter Venket ma jħilx mal-pil u s-saqaj tal-qattus. Mikalle Fisheries, importaturi ta' ħut kemm frisk kif ukoll dak tal-friża, kemm importat kif ukoll dak lokali. Mikalle Fisheries qed joffru servizz ta' delivery madwar Malta kollha, kif ukoll qed jingħata pakkett pulpetti homemade b'xejn ma' kull xirja ta' €40. Għandhom chef speċjalizzat li jista' jippreparalek kemm klamar mimlin u kull tip ta' ħut frisk, immarinat lest kemm issajru fil-kumdità ta' darek. Mela serraħ rasek u għallik laħut tajba li jmiss ċempel lil Mikalle Fisheries fuq 99 49 62 33. Mela merba l-aħħar parti ta' dan il-programm u għamana għal darba oħra jkompli jiddiskuti l-Prim Ministru Meċi Laburista Robert Abela, kolli din jitkellmu dwar il-realtà li rridu nibdew nidraw, najxu ma' dan il-virus li huwa fostna, fost il-komunità kollha internazzjonali biss jekk tħarsu lil l-aħbarijiet fuq il-television tagħkom tkunu tafu kemm hi reali u kemm teżisti madwar il-pajjiż, però b'xorti għalina, b'xorti tajba f'pajjiżna mhijiex daqshekk
allarmanti kif qed tolqot pajjiżi oħrajn. Iżda l-għal jitlob illi fil-waqt li aħna bħala ċittadini kunu responsabbli nieħdu l-miżuri kollha aħna biex ma nħallux l-imxija tiġribina, importanti iżda li nduru fuq il-gvern u naraw issa x-xogħol tiegħu relatat mal-protezzjoni mhux biss ta' dak li ngħixu bih, jiġifieri l-ħobżna tagħna, l-impjiegi tagħna, iżda ovvjament l-impjiegi tagħna ġenerati mit-turiżmu, mill-entertainment business, ta' kollu huwa maħluq katina. Karl, pajjiżi oħrajn għandek. Qed narawha quddiem għajnejna rati ta' qatt jisparaw il-fuq. F'pajjiżna ġimgħa wara ġimgħa qegħdin jirnexxina naqsu rata tal-qatt. Xi ħaġa li qas tispjega. Kieku mhux għax qegħdin verament tiffukati u nieħdu deċiżjonijiet li huma responsabbli wara ħafna ħsieb. Biljuni, Imma kien investiment xieraq fil-negozji tagħna u fil-poplu tagħna. U dik hija l-ambizzjoni ta' dan il-gvern li nibqgħu kull deċiżjoni nibqgħu naħsbuha tajba, aħna b'deċiżjonijiet ma naqdux nisparawhom hekk. Deċiżjoni taħsibha wara li taħsibha u mbagħad taqta' darba trid. Qism id-darba verament kasta tqis mid-darba u taqta' darba. U dimajnejja meta niġi biex nieħu kull deċiżjoni dejjem inżomm punt wieħed. Is-saħħa tan-nies imma li nsalvaw il-jobs tan-nies. L-impjiegi tan-nies. U sal-lum mhux biss salvajna l-impjiegi, imma rnexxilna naqsu rata tal-qatt. U hemmhekk irridu nibqgħu iffokati aħna is-saħħa tan-nies, il-jobs tan-nies u impjiegi ta' kwalità. Ejja ma nitilfux dan u ma nħallu l-ħatti fixkilna f'din il-mixja li għandna. Kien hemm min qal li kont assenti f'dawn l-aħħar ġranet, kont assenti mill-midja, mhux mix-xogħol. Għaliex ix-xogħol fiskiet biex dak ir-riżultat ġimgħa wara ġimgħa ta' tnaqqis fil-qatt jibqa' jiġi reġistrat. Dak ma jiġix b'kombinazzjoni. Fil-waqt li jiġi akkużat tkun assenti għattieħor sar irrilevanti. Jiena id-deriet fuq il-medja huma importanti, huwa importanti daqstant ieħor forsi jiżjed f'mumenti fej meta tiddeċidi l-hemm jew law tkun tagħmel id-differenza sħiħa li tkun iffokat fil-kwiet illum mill-ġurnata assenti kont fl-uffiċċju waħdi, naħseb u nħażżes id-deċiżjonijiet li jmiss waħdi. U nifhem kemm huwa mument li inti tkun tranquill miegħek innifsek, tkun taf x'qiegħed tagħmel, tkun iffukat, għada filgħodu kabinett, deċiżjonijiet li jridu jittieħdu flimkien mal-bqija tat-tim iffukat illi għandna. Hekk huwa l-mod kif tmexxih pajjiż. Dan huwa mument mhux faċli. Mument li se juri imma kemm aħna verament poplu reżiljenti, poplu li huwa b'saħħtu, poplu li mhux ta' bxejn il-Kummissjoni Ewropea qalet Malta l-ewwel li se tirkupra. U hemm irid naslu biex issa s-sena li d-dieħla id-bassir tal-Kummissjoni isir realtà. U jkollna kemm ikollna tfixkil, hemm se naslu li aħna nkunu l-ewwel pajjiż Ewropew li nirkupraw mill-problemi ekonomiċi u mill-problemi tal-pandemija. Dak huwa t-target tagħna u hemm se naslu. U jkun hemm kemm ikun hemm diffikultajiet kommessi li nibqgħu naħdmu kemm nifilħu biex naslu hemmhekk. Għaliex gvern li jħobb lill-poplu Malti u għawċi, gvern li jħobb lil pajjiżna fi impenn li mhuwiex faċli, imma naslu. Naslu għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-poplu Malti u għawċi jifhem, qed jifhimna, jaf kemm aħna viċin in-nies, kemm aħna sensittivi u kemm qegħdin ngħidu l-istess ħaġa li m'għandekx dis-sitwazzjoni ta' gvern li mhux jirrifletti dak li qed jixtiequ n-nies jew viċe versa. Is-sinjali huma hemm ta' pożittività għaliex hekk wieħed jara l-aħbarijiet illum. Anki film kbir internazzjonali ġej Malta kellu jiġi f'Mejju ħsibna li tlifnieh imma ħadmet il-Kummissjoni tal-Films u sa jiġi f'Malta fl-aħħar ta' Awwissu. Is-suċċess jibqa' li jirnexxilek tibqa' ġib l-investiment, ix-xogħol lejn il-pajjiż, ix-xogħol fil-pajjiż li jkollok aktar xogħol ta' kwalità, aktar investiment, xogħlijiet infrastrutturali, proġetti ta' kollox baqa' għaddej. Aħna rnexxilna anke fl-eqqel ta' pandemija, ħallejna kollox għaddej b'mod prudenti u ġibna r-riżultati. Illum qed naraw quddiem għajnejna il-mod kif l-ekonomija qiegħda tirpilja negozji jirreġistraw beħ, restaurants, hotels li l-biżnissijiet. Turisti qegħdin jiġu qed nikkontrollaw is-sitwazzjoni b'mod ejja neħdu pjaċir bil-ġid. Mela aħna gvern, aħna poplu li qatt nistgħu nieħdu pjaċir jew jkollu setturi żgħar ta' imma nifhimx kif setturi żgħar ma jieħdux pjaċir bil-ġid. Ejja kollha kemm aħna neħdu gost bil-ġid. Jien nixtieq li għada pitada anke bħal oppożizzjoni, ngħidu jkun hemm kap tal-oppożizzjoni ġdid. Jew ikoll l-istess kap tal-oppożizzjoni. Ejja naqblu fuq punt. Neħdu l-kol pjaċir bil-ġid u jkollna oppożizzjoni li tgħid inkapaċi nagħmel aqwa mill-gvern. Imma din mhux qed naraw għax ħlief negattiviżmu u jkissru l-hemm
u jkissru law l-oppożizzjoni jew l-oppożizzjoni mhux formali li jieħdu jiddispjaċini ngħid, ma tantx inħobb ngħidha, imma hawn min jieħu pjaċir bil-ħsara. Jikdbuha di. Jikdbuha. Jien darba rajt xi ħadd li jgħid li l-uniku mezz kif lil dal-gvern iġibu arkub tejħ huwa billi tkisser l-ekonomija. Ma ħnissa naħallu lil ħadd jagħmel dik il-ħsara. Għana naħdmu biex nindirizzaw kull problema ma nħallu lil min jagħmel ħsara. L-ekonomija u l-ekonomija mhumiex il-business, l-ekonomija huwa taħlita tan-negozji tagħna, tal-għajxin, tal-jobs tagħna, kollox flimkien li mbagħad inti tgħid għandna pajjiż illi fl-ar forsi l-ar sena din illi qatt kellna f'tant snin. Ngħidu li verament urejna kemm aħna pajjiż ta' suċċess, poplu ta' suċċess, jiena dan huwa l-messaġġ pożittiv bħal dejjem illi ħankomplu naħdmu, ħankomplu nuru kemm verament nemmnu fin-nies, kemm nemmnu fil-pajjiż, kemm għandna futur sabiħ għal pajjiżna. Il-futur huwa sabiħ, f'Marzu kelli dak il-lingwaġġ fejn għadt li għada huwa isbaħ millum, dan nerġa' nirrepetih illum. Illum huwa tajjeb, għada ikun aħjar, pitada se jkun terġa' aħjar. U nibqgħu nħarsu dan il-qudiem dan is-sens ta' pożittività, b'sens ta' ambizzjoni li nġibu lil Malta u għawdix dejjem il-qudiem. Grazzi ħafna Prim Ministru mexej tal-Partit Laburista Dr. Robert Tabela li tama li tkompli kulħadd irid igawdi s-sajf għax jaħduha kontrik għax tajt irridu ngawdu s-sajf. U dak parti mit-tessut soċjali tagħna li ħadd ieħor ma jifhimx. Ma tistax tgħid aħjar jekk int ma tifhimx dal-punt bażiku li l-nies titħallihom igawdu l-ħajja tagħhom. Tkun mhux qed jirnexxielek tifhem il-bażi tal-ħajja. Il-ħajja n-nies ħallihom, il-problemi ħallihom għalija, il-problema ħallihom għall-gvern, għalhekk aħna il-poplu tagħna l-fiduċja tiegħu biex il-problemi l-inkwiet insolvuhom aħna. Il-poplu nħalluh jieħu pjaċir mal-familja tiegħu, mat-tfal, mal-ġenituri, in-nies jieħdu pjaċir, aħna nsolvu l-problemi u nimxu l-qudiem. Il-paridejn sodi, realtà. Seħħajt sinjuri, grazzi tal-kontumana mnaftu tieħor l-aħbarijiet. Niltaqgħu nhar l-erba' li ġejn fis-6:09 Pjazza Edizzjoni Sajf.